Karattru tal-ġen dedikata u qalba tajba. Hekk ġiet deskritta Mirabel Falzon ta' 22 sena mis-Siġġiewi li hija l-vittma ta' traċedja li seħħet il-ġimgħa għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar fejn xi blat allegatament waqa' fuqha waqt li kienet il-baħar il-Munxar fil-limiti ta' Witilajn. Wara li ddaħlet fil-bajja ta' San Tumas permezz ta' dingi tal-Protezzjoni Ċivili, iż-żagħżugħa bdiet tingħata l-kura minn tim mediku immexxi minn Dr. Jonathan Joslin fejn ukoll beda jiġi amministrat kontinwament is-CPR. Fuq il-post kien hemm jassistu wkoll il-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta u uffiċjali minn Transport Malta li għamlu dak kollu li setgħu sabiex isalvaw ħajjet iż-żagħżugħa. Hija tieħdet ftit wara bl-ambulanza lejn l-Isptar Mater Dei fejn sfortunatament ilfet ħajjitha ftit tal-ħin wara. Ma li tħabbret il-mewt taż-żagħżugħa kienu bosta lidlong selmu l-memorja tagħha, fosthom ħbieb familjari u s-sieħeb tagħha. Huwa Miguel stqar li oħtu kienet tagħti qalba għal kollox, filwaqt li qal li se jgħożża sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Tal-istess sentiment kien is-sieħeb tagħha Kitku Tajjar li qal li hija kienet kollox għalih u proprju għalhekk għamel minn kollox biex isalva. U għatem jgħid li ma jafx kif se jgħix mingħajrha. Selmu wkoll il-memorja tagħha diversi kollegi kif ukoll l-awtorità Indis fejn kienet taħdem il-vittma. Hawn hija ġiet deskritta mhux biss bħala ħaddiema dedikata, iżda wkoll bħala qalb tajba.